L-abbozz tal-programm taż-żjara tal-Papa Franġisku f'Malta twal billi qed ikun propost illi l-Papa jasal Malta s-Sibt 2 ta' April filgħodu u mhux wara nofsinhar kif kien il-pjan oriġinali fil-programm ta' sentejn ilu li tpoġġa fil-ġenb minħabba l-pandemija. Delegazzjoni mill-Uffiċċju tal-Vjaġġi tal-Papa kienet Malta bejn nhar l-Erbgħa u l-Ġimgħa għal taħdidiet mal-awtoritajiet tal-Gvern u l-Knisja u flimkien żaru l-postijiet u r-rotot proposti fil-programm. Sorsi qalu li fit-tifsila tal-programm qed jingħata każ li l-poplu Malti jkollu diversi opportunitajiet li jkun viċin tal-Papa. Fl-ewwel jum taż-żjara, filgħodu qed ikun propost li l-Papa jibda b'taħdidiet uffiċjali mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fil-Belt biex wara mumenti ta' mistrieħ wara nofsinhar jivvjaġġa lejn Għawdex. 32 sena wara ż-żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu II, is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu ser jerġa' jilqa' lill-Kap tal-Knisja Kattolika. Aħna nafu kemm il-Papa għandu għal-qalbu s-santwarji, ma speċjali s-santwarji tal-Madonna, u għalhekk żgur li ser tkun din iż-żjara tiegħu f'dan is-santwarju bħala xhieda għal kull wieħed u kull waħda minnha, turija li anki l-Papa bħali bħalek se jagħmel il-mixja il-pellegrinaġġ biex imur iżur lill-Madonna. Il-ħsieb hu li fis-santwarju jkun hemm preżenza ta' anzjani, morda u persuni vulnerabbli bil-Papa jidħol fil-kappella fejn hemm mixbija tal-Madonna ta' Pinu u jitlob 3 Avemarijiet lill-Madonna kif l-istorja tajt kienet issejħa lil Karm Nigrima. Qed ikun propost li fil-wesa ta' barra s-santwarju fil-preżenza tal-pubbliku il-Papa jmexxi mument ta' talb b'tema Marjana. Din iż-żjara tal-Papa, iż-żjara tar-Raj lin-naċċ tiegħu aħna nagħmlu parti minn din il-merħla għażiża tiegħu. Iż-żjara li kif San Pawl lilna tana l-ħajja fil-fidi, il-Papa meta jiġi hawnhekk jerġa' jagħtina l-qawwa u l-ħajja u l-enerġija biex nerġgħu nġeddu il-rieda tagħna, ix-xewqa tagħna li nkunu dixxipli ta' Ġesu, nkunu wolied Marija. 3 mistennija jkunu l-appuntamenti tat-tieni jum taż-żjara, waqfa fil-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat, iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa tal-Ħadd fuq il-Fosos tal-Florjana u laqgħa ma' emigranti fil-Laboratorju tal-Paċi f'Ħalfar. Il-programm ikun uffiċjali meta jitħabbar mill-Vatikan wara li jiġi approvat mill-Papa nnifsu.